L-emofilja A hi kundizzjoni rari tad-dem fejn il-pazjent ikollu nuqqas ta' fattur 8 li hu essenzjali biex id-dem jaqgħad b'mod normali. Issa il-Ministeru għas-Saħħa beda joffri trattament ġdid permezz tal-mediċina Emicizumab li tajn fil-proċess tal-koagulazzjoni iżda tista' tingħata b'mod aktar komdu għall-pazjent. It-tabib ewlieni tal-Gvern Dr. Clarence Patch spjega li waqt li trattamenti tradizzjonali jistgħu jirrikjedu infużjonijiet frekwenti fil-vina, din il-mediċina tingħata permezz ta' injezzjoni taħt il-ġilda u ferm inqas drabi. Apparti il-fatt li di l-injezzjoni tingħata f'sekondi jew minuta, il-pazjent qed jiffranka dawk it-traġitti lejn l-isptar u lejn id-dar biex jieħu din l-infużjoni biex aħna qed nagħtu aktar libertà lill-pazjenti tagħna. L-ewwel pazjenti diġà bdew jirċievu trattament f'Mater Dei bil-pjan ikun li fix-xhur li ġejjin is-servizz jitwessa u eventwalment il-pazjenti jkun jistgħu jieħdu l-mediċina huma stess id-dar. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Ian Borg qal li l-introduzzjoni ta' din il-mediċina hi parti mill-ħidma biex f'Malta u Għawdex jiżdied l-aċċess għal trattamenti innovattivi. Hawnhekk għandek il-kwalità ta' ħajja li qiegħda titjieb b'mod sostanzjali minħabba li wieħed jista' jieħu dik il-medikazzjoni meħtieġa fil-kumdità ta' daru. U allura din se tkun qed tbiddel il-ħajja tan-nies li għandhom bżonn din it-tip ta' medikazzjoni. Bil-possibilità li l-kura tingħata mid-daru b'inqas frekwenza, persuni bl-emofilja A se jkunu aktar indipendenti u flessibbli filwaqt li jittaffaw wkoll il-pis tal-kura tagħhom u fuq il-familji tagħhom.